Fl-aħħar sigħat fiequ 148 persuna oħra mill-coronavirus f'pajjiżna u feġġew 154 każ minn fost 3282 test. Dan ifisser li aktar minn 95% tat-testijiet li saru ġew negattivi u 4.6% ġew pożittivi. Sa issa fiċ-ċentri tat-testjar f'pajjiżna saru aktar minn 668,000 test. Fl-istess waqt mindu bedejna tal-vaċċin kontra l-COVID-19 f'Malta ingħataw ftit inqas minn 60,000 tilqima. Minnhom 19,199 persuna ħadu t-tieni doża. Fil-buletin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Shermin Gawci qalet li bħalissa tingħataw madwar 2000 tilqima kuljum. Fost dawk li qed jitlaqmu bħalissa hemm il-persuni vulnerabbli minħabba l-kundizzjoni tagħhom bħal dawk bid-dijabete, dipendenti fuq l-insulina u persuni morda bil-kanċer. Il-Professur Gawci spjegat li fost dawn il-persuni vulnerabbli hemm Awċin li fl-aħħar jiem irċivew stedina biex jitlaqmu f'Malta. Awċin li rċivejtu littra biex tiġu għaw Malta, nappellalkom biex tinjaraw dak l-appuntament biex tiġu Malta. Aħna ħnerġaw fil-ġimgħa li ġejja nibatulkom ittra oħra biex nkun nistgħu nagħtukom it-tilqima minn Għawdex stess. Il-Professur Gawci kellha dan l-appell għal min qed jaħsibha darbtejn biex jitlaqam minħabba li diġà ġie pożittiv għal coronavirus fil-passat. Nafu li persuna li kellu l-marda ħajkollu ftit immunità għal ftit xhur li inti jekk dan jiltaqa' mal-virus jista' li jkollu inqas ċans li jimrat, però milli nafu sa issa hija li permezz tal-vaccine dik ħattik immunità li hija aħjar. U għalhekk li aħna xorta nirrakkomandaw anke għal dawk il-persuni li diġà kienu ġew pożittivi wkoll għandhom jiġu biex jieħdu t-tilqima la darba nibatu għalikom ħalli jekk nkun nistgħu nagħmlu boosting tal-immunità tal-persuna. Intant meta kien qed jiġi intervistat fuq il-programm 21 il-ħamis filgħaxija fuq 1, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li mill-ġimgħa fetaħ ċentru ieħor minn fejn qed jingħata tilqim fl-Università ta' Malta. Għamilna arranġamenti u għamilna modi biex ġew swali kbar fl-Università u minn għada ħanibdu nlaqmu nies ġew l-Università. Għada ħajibda t-tilqim tas-social workers u tal-counselors u ta' dawk l-istudenti tal-Università illi jkollhom kuntatt mal-pazjenti, studenti tan-nurses, tat-tobba, allied health u dawk ħajibda t-tilqim minn għada. It-tilqim f'dan iċ-ċentru jingħaqad ma' dak li qed isir fl-10 ċentri tas-saħħa madwar il-pajjiż, 20 berġa f'Malta u f'Għawdex u f'postijiet oħra bħal beriks tas-Suldati f'Ħalluqa u l-Pulizija f'Takandja.